tal-Jum Ewropew tal-Lingwi. Fl-Ewropa b'kollox hemm 24 lingwa uffiċjali, però fil-verità hemm mal-200 lingwa kollox. Ħilli naqra di. Jiġifieri jeżistu pajjiżi, eżempju bħalma huwa Spanja, illi jitkellmu l-Ispanjol, però fil-verità hemm ukoll pratikament lingwi oħra bħal huma l-Bask u l-Katalan, eżempju ma jabna f'mur tara l-Barcelona jilħabu. Hemmhekk għajt la tisma' l-Katalan mad-dawra. Issa, mal-lingwa ħafna drabi jkun hemm ukoll tradizzjonijiet u użanzi differenti. Hemm lingwi fl-Ewropa li jinstemaw l-istess jew inkella jixxiebħu tista' taqsamhom fit-tnejn. Dawk Indo-European jew inkella il-lingwi romantiċi bħal huma l-Ispanjol, il-Portugiż, il-Franċiż jew inkella Italjan. Romantiċi. Ħaġa romanzi. Mela romantiċi għax ġejjin mir-Rumani, għalhekk tuba. Però huwa għalhekk li f'dawn il-lingwi hemm kliem li tista' tgħid jinstemaw l-istess jew inkella jiftehmu bejniethom. Jiġifieri jekk ngħid eżempju aqua bit-Taljan, bl-Ispanjol ngħid agwa u bil-Portugiż ngħid agwa. Mbagħad hemm lingwi bħal Ġermaniż, Daniż, Olandiż, dawn ukoll jixxiebħu u ġejjin familja oħra. Isminta qatt smajt bil-brejku. Issa nistgħu morru brejk. Fej sejjer, din hija lingwa oħra li kellna u Malta u bejnietna sigreta kienet di, Din hija lingwa li kont issiba fin-naħat tal-Arpawdex. Għawdu jgħawġu biex jitkellmu Iva u le, li qed tgħid kapaċi jkun dialett biss, imma f'dak il-każ hija lingwa li ġiet żviluppata apposta, kienu jżidu il-kelma pi qabel kull sillaba, immaġina x'komplikazzjoni. Sakemm tidra. Fieri eżempju jekk niġi biex ngħidlek il-kelma rota, ngħidilek piro, pita. U ħabba jfhimna, sigrita. Xi ħaġek, piro pita. Kemm dajba. Issa, u xi ngħidu għal-lingwa tal-emoji? Lingwa tal-emoji, x'ettajt? Teżisti għalkemm mhix lingwa mitkellma, hija lingwa li tiktibha biss, hija lingwa wkoll hu l-emojis. Eżempju, tafla naħseb tagħmel sens billi qed tgħid. Eżempju, flok ngħidlek all right, meta tgħid xi ħadd tisaqsi kif tuża thumbs up. Jew flok ngħidlek inħobbok, kull ma tagħmel tibgħat qalb, m'għandekx għalfejn tiktibha vera. Proset, l-ewwel emoji kreah dan xigetata kurita. Xigetaka! U hija dak insomma fl-1999. U ġejja mill-kliem Ġappuniż picture, write u character. Hija l-iktar lingwa mitkellma fid-dinja. U tafu li mu l-iktar ktieb li qatt inqaleb f'lingwi differenti? Il-Bibbja, Little Prince u Pinocchio. Kun imbierek, kun imbierek. Nofs il-kliem fl-Ingliż ġej mill-Franċiż, basta dejjem impikati da tnej bejniethom. U 5% tan-nies li jitkellmu l-Portugiż jgħixu l-Portugal. L-oħrajn barra mill-Portugal, immaġina. Nofs in-nies tad-dinja jafu jitkellmu b'almenu żewġ lingwi. U allura ħbib tagħna biex nagħlqu bil-kbir napprezzaw jekk malli taraw dan il-video tħallulna awguri miktuba jew xi ħaġa oħra bil-lingwa l-oħra li jista' jkun li tafu intkom. Eżempju niktiblek awguri bil-Malti. U jiena awguri. Għandek mhux bil-Malti. Awguri bit-Taljan, con l'espresso, la pizza, amico mio Sander, buon European Day of the Languages.